Wara l-isplużjoni tal-bieraħ fiż-Żurriq dan l-istazzjon iltaqa' ma' Carmelo Camilleri, in-nannu ta' Mart l-Ispettura Zoppardi. Jirrakkonta x'ġara. Qed nara t-television għax jiena ma' sagħtej u nofs nistembaħ kif kont se nqomm ġas-sodda. Nisma' splużjoni. Però jiena sajjetta l-ħġieġ bida niżel fuq is-siġar u ħsibtu sil. Mbagħad it-tifla nismaħha nannu it-tifla ħasbet li sparali l-gass. Għattila ġġara, ma ġġara, fil-fatt għom jena askas ma ta' jħsib ta' sajjetta. Għom nxom ir-rieħa il-ma dumna di mus sajjetta, da' sekkjedet l-istrajni. U nsib dak l-istrajni. Rajt daħna dak il-ħin imbat u l-garax mux ħriġt barra minna u jena x'bil-qala u għandi bib minn ġewwa biex nġa l-garax. Nara l-bib qiegħed b'dendel kollox u ġebel u motur murdum, karozza għara. Carmelo jgħid li l-aktar li dispjaċih għax f'dan l-attentat setaw weġġaw serjament jew saħansitra mietu tfal żgħar. Għandha 3 tfal kienu reqdina u eżatti jara fejn ħadet il-bomba li waqgħet saqaf 3 kienu jintradmu. U ma waqax xalla ħanina fuq 4 kantuni żomm. Tispara għalija ngħidha għandu għalija jew għal min rid jagħmilha, imma li t-tfal innoċenti 3 snin, 4 snin u 6 snin. Naqra xirrajt it-tfal għad nirringrazzja l-Alla li ġifieri disgrazzja bi grazzja. Għafsa ta' għal-gbira. Ta' tfal, u biss jiġu qudiem għajnejja. M'hemmx tagħmel. Tkellimna wkoll ma' uħud mill-ġirien. Sissa għadna ma ġejniex f'tagħna għax ix-xokk kien qawwi, il-bomba jew xini kien b'saħħitha ħafna. Bħalma qed taraw fuq għandi ħagġiex imkissel li qiegħda 3 djar l-isfel. Dik it-tifqija ħsibta taret id-dar jien. Dik it-tifqija kollha mbagħad ħriġna niġru u rajna kull ma duħħan u splużjonijiet beqgħu itiru u ħġiġ itir u l-bib tal-garax xara kif ġie. U ta' fuq il-bibien u l-vilestrun u bħal qata kbira hekk, qata kbira. Jena xokjata ħi, għassan nitkellem. Xokjata ħi. Ħsibtu terremot. Il-raġel tejjetlu da terremot ta' ħi. Mbagħad ħriġna mill-ewwel x'aħna ħriġna l-ewwel jew ir-raġel. Dak beda isaħħ il-babin jgħajjat in-nies u ma weġbu ħadd, għalli Madonna kulħadd taw mejjetaw. Għatla xenu għanne kulħadd mejjetaw. Dejna għet il-min joqgħod ġod-djar li huma minsusin. Ħadd ma weġibni. Dejt nibża li hemm xi ħadd sikurament insomma. Mbagħad nibdew neżlejn naqra bil-mod. Mbagħad dħalt intihom il-misħun jien jaħassraw il-kafè. Għalejt ħafna għalihom din-nies, għalejt ħafna. Imma laqwa li ma ġarax mewt. Ma nafx għaliex dalat. Ma nistax nemmen, isni qed ngħix ħolma. Fortunatament ħadd ma weġġa f'din l-isplużjoni qawwija għalkemm il-ħsarat kemm fid-dar tal-familja Zoppardi u anke fid-djar oħra tal-ġirien huma evidenti.